Huwa pożittiv ferm illi l-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħseb f'dan l-aspett tan-negozju. Din kienet fost ir-reazzjonijiet għall proposta li ressaq il-Partit Nazzjonalista li jitwaqqaf fond ta' 40 miljun euro biex tiġi mejjuna l-industrija tal-manifattura u l-SMEs sabiex jelbu il-problema ta' spejjeż żejda marbuta mal-importazzjoni u esportazzjoni ta' prodotti. Net News tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni għal min iħaddem Joe Farrugia fejn saħaq li din hija proposta li tqajjem interess kbir. Hija proposta interessanti għaliex bħalma nafu waħda mill-affarijiet li taffettwa l-kompetittività ta' Malta f'ċertu setturi aktar minn oħrajn hija l-loġistika. U fil-fatt anki mill-figuri li ġew kwotati joħroġ biċ-ċar illi l-ispejjeż tat-trasport f'Malta huma għalin ħafna, fil-fatt huma fost l-ogħla fid-dinja. Huwa spjega li tali proposta tolqod diversi persuni illi jaħdmu f'din l-industrija. Di ħaġa mhux tolqod biss il-manifattura kemm fl-esportazzjoni u anki fl-importazzjoni tagħhom tal-materja prima, imma anki għal min jimporta affarijiet tas-suq domestiku wkoll. Allura jista' jkollha impatt anki fuq l-inflazzjoni. Id-Direttur Ġenerali tal-MEA saħaq li ċertu spejjeż bħal pereżempju biex issir l-importazzjoni miċ-Ċina żdiedu ħafna u dan jixħduh ċifri iswed fuq l-abjad. Fl-indiċi ta' min għandu l-iktar spejjeż għoljin tal-loġistika Malta hija waħda minnhom kemm għal raġunijiet internazzjonali u kemm minħabba ukoll raġunijiet domestiċi li ilhom hemm għal snin twal. Joe Farrugia saħaq illi it-twaqqif tal-fond propost mill-Partit Nazzjonalista huwa pass fid-direzzjoni tajba. It-twaqqif ta' dan il-fond bla dubju huwa parti mis-soluzzjoni, huwa pass fid-direzzjoni tajba, jista' jkun hemm negozjati mal-Unjoni Ewropea kemm għal dan il-fond illi ma jiġix meqjus bħala state aid imma ħajkun hemm biex jistabbilixxi level playing field bejn Malta u pajjiżi oħrajn. U spjega wkoll illi kif ġie propost mill-Partit Nazzjonalista hemm bżonn illi jkun hemm framework aktar wiesa' sabiex din ir-rakkomandazzjoni tkun parti minnha. Naħseb hija ħaġa pożittiva ħafna illi il-Partit Nazzjonalista qiegħed jaħseb f'dan l-aspett tan-negozju għax xolqot ħafna negozjanti u jaffettwa wkoll b'mod indirett il-ħaddiema wkoll, il-ħaddiema u l-konsumaturi. Joe Farrugia insista li f'pajjiżna huma 22,000 persuna jaħdmu fl-industrija tal-manifattura u għaldaqstant il-kompetittività hija essenzjali biex din l-industrija tibqa' b'saħħitha fil-Gżejjer Maltin u jkompli jitkattar l-investiment f'dan is-settur.